It-tielet sospettat fil-qtil doppju ta' Chris Pandolfino u Ivor Maciejowski, id-Danis, Jesper Christiansen ma lissen ebda kelma mal-pulizija meta dan ġi interrogat mal-wasla tijaw minn Spanja, il-pajis li minnu ġi estratit l-ura lejn Malta wara l-ħarba tijaw ftit wara il kas Din l-informazzjoni ħarġet meta fil-qorti bdiet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Kristiansen u dim il magistran Joe Mifsut fejn ħareġ kif il pulizija kienet għamlet kuntat ma' ħabib tal akkużat biex skopre u fejn kienet jiex l akkużate il pulizija marru fil-post imsemmi f'ta' taslima fejn kienu sambu li tfajla ta' d-danise li kienet informatom li Kristiansen kien telaq minn Malta fi 28 ta' Wissu fi 6 ta' fil-Odu fuq titira tal-linja tal-Ajru Ryanair ma' ma' eżattament fejn mar. Din informazzjoni ħarġet mi ta' Superintendent James Grek u għal li minn filmati li jelevaw mill aeroport identifikaw il l-Kristjan immedjatament ħarġu mandat ta' arrest. Id-danis kien arrestat fi Spanja fi 30 ta' wissu. Kien għonek fejn nataw il-marki ta' swaba minn Spanja li qablu mal-marki l fuq il-biba tal-vettura li ntużat fil-qtil. Eventualment, id-danis kien nġib Malta fi 16 ta' novembru Tull din iċċieda ħarġet informazzjoni dwar iż-żewġ akkużati l-oħra l Daniel Muka kien ammetta li kien preżenti ta' tal til u tal il pulizija informazzjoni dwar iż-żewġ persuni l-oħra. f'dak il-lejl traġiku Viktor Dragomanski kien baqa' barra residenza tal kopja fil-karozza.